Nixtieq nirringrazzja residenti kollha tal-Bura, mo speċjali dak li Ewropi fina. Aħna il-programm il-koplana huwa li nkomplu naħdmu dawn 5 snin li ġejjin biex inkomplu aktar ma' residenti tal-Bura. Nixtieq nirringrazzja ħafna dak kollha li pparteċipaw għajnuna biex nkomplu nkabru il-maġġoranza li għandna llum. Grazzi ħafna Pier miegħi wkoll il-Viċi Sindku tal-Lokalità tal-Bura Clayton. X'inhi r-reazzjoni tiegħek f'dan il-mument? Nixtieq nirringrazzja lill-gverrin kollha għaliex dik kienet l-ewwel darba tiegħi li kontestajt ġewwa l-lokalità tagħna. Inwedu naħdem spalla ma' s-sindku biex intejbu l-lokalità u nkomplu nimxu l-qudiem bħala lokal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.